Il-budget tal-2025 jinkludu numru ta' miżuri wkoll favuri tisjeħ tal-familji f'pajjiżna, mhux biss bis-sostennu l-kontinwazzjoni ta' dawk kollha li ddaħlu fl-aħħar snin, iżda b'titjib fuqhom. B'mod partikolari l-benefiċċju ta' Children's Allowance se jiżdied għat-tieni sena konsekuttiva bis-suppliment ta' €250 għal kull wild irrispettivament mit-dħul tal-familja. Anke jekk fil-manifest elettorali kien inwiegħed li s-suppliment jiżdied b'450 sa tmiem il-leġislatura, b'dan il-budget tas-sena d-dieħla dan se jkun twettaq unqabes sentejn qabel iż-żmien. Ma dan se tiddaħħal miżura wkoll biex il-familji jkunu jistgħu jikkwalifikaw għal rati mtejba tal-allowance billi fil-komputazzjoni tar-rata minn barra li se jiġi injorata l-kontribuzzjonijiet tas-sigurtà soċjali ta' dħul tal-ġenituri, issa se tiġi injorata wkoll it-taxxa fuq id-dħul li jkun tħallas. Bekk ma' 42,000 familja bi 63,000 tifel u tifla f'pajjiżna se jgawdu minn titjib ta' iżjed minn 16 miljun euro. L-ammont ta' taxxa mħallas ukoll se jiġi injorat mill-kompjutazzjoni tar-rati tal-in-work benefit li minna jgawdu mal-25,000 familja b'40,000 wild taħt 23 sena. Dawn issa se jgawdu minn żieda f'dak allokata lihom waqt li jgawdu iżjed familji biżla. Anke lotja li jirċievu żewġ persuni meta jingħaqdu fi żwieġ jew unjoni ċivili se tiżdied bi kważi €170 għal €500 kull persuna li jfisser li l-koppja bejniethom tieħu rigal tal-okkażjoni mill-gvern fl-ammont ta' €1,000. Wara li 4 snin ilu ddaħħal il-bonus lil familji li jkollhom twelid ġdid jew għamlu adozzjoni, dan se jibda jinkludi issa it-tielet wild jew aktar, waqt li sa din is-sena qed jingħata bonus ta' €500 għall-ewwel wild u €1,000 għat-tieni wild, mis-sena li ġejja se jiddaħħal ħlas ta' €1,500 għat-tielet wild jew iżjed. Dan fl-istess ħin l-għajnuna li diġà tingħata lil ġenituri prospettivi li jagħmlu trattament tal-IVF, jiġifieri mizzi għalif għal kull ċiklu separatament minn kull dritt tal-lif imħallas, issa se tkun mifruxa wkoll fuq persuni li jaħdmu għal rashom. Bħal dawk li diġà jibbenefikaw is-self-employed se jgawdu minn dan l-ammont ta' sigħat maqsum bejn 60 siegħa bir-rata tal-paga minima nazzjonali għal mara u 40 siegħa bl-istess rata lil konjugi. Anke il-lif tal-paternità ta' 10 tiem se jiġi estit lil missirijiet self-employed. Wieħed mill-aktar allowances li diġà qed jgħin lil familji bit-tfal li għalqu 16-il sena biex dawn ikomplu jistudjaw wara l-età edukattiva obbligatorja se jidħol fit-tieni sena tiegħu. Hawn familja ta' student jew studenta li tinsab fl-edukazzjoni post-sekondarja tingħata €500 fis-sena għal massimu ta' 3 snin. Is-sena d-dieħla madwar 10,500 familja se jieħdu t-tieni pagament simili, waqt li dawk li wliedhom dan ix-xahar għadhom kemm bdew l-edukazzjoni post-sekondarja se jitħallsu l-ewwel pagament. Nefqa li jistmata għal €6 miljun fl-2025. Għajnuna supplementari li tingħata lil familji bit-tfal b'diżabilità biex tajnhom jiffaċċjaw spejjeż għal terapiji speċjalizzati permezz ta' kreditu tat-taxxa se tkun qed tiżdied €250 għal €750. Ġenituri simili iżda ma jħallsux taxxa għax ma jaħdmux jew għax ikunu fuq il-benefiċċji soċjali se jkunu jistgħu wkoll igawdu minn dan permezz ta' skema separata. Fil-każ ta' madwar 2,500 tfal li l-familji tagħhom jaqgħu taħt skema disa, dawn se jiġu provdudi b'librerija fid-dar tagħhom b'valur ta' €150 waqt li kull student fil-livelli kollha edukattivi mill-primarja sas-sekondarja se jingħataw €20 biex jonfquhom fil-Fira Nazzjonali tal-Ktieb. Dan ukoll jikkumplimenta l-programm eżistenti favur iżjed qari u titjib fil-litterizmu sa minn età żgħira waqt li jmur jitfit anke ma' iżjed investimenti fl-edukazzjoni li mhumiex biss dawk infrastrutturali li minnhom diġà ukoll esperjenzajna ammonti bla preċedent.